Meta ħlisna mill-arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. Dawn huma l-ewwel kliem ta' 28 kapitlu tal-Atti tal-Apostli fejn l-Apostlu San Luqa jirrakkonta in-nawfraġġju ta' San Pawl, ġrajja li l-poplu Malti baqa' jiċċelebra kull sena fl-10 ta' Frar. It-tlieta filgħodu l-Isqof Charles Scicluna u n-Nunzju Apostoliku Aldo Cavalli ikkonċelebraw qudiesa bħala tifkira ta' din il-ġrajja fil-Knisja Nawfraġġju ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Waqt l-omelija l-Isqof Scicluna qal li l-poplu Malti kien miexi fid-dlam, iżda hekk kif San Pawl wasal Malta l-istess poplu radaw l-kbir. Brabta ma l-istess ġrajja huwa qal li l-poplu Malti bla ma kien jaf kienet jistenna illi tasallu il-kelma tal-mulej. L-Isqof Scicluna qabel il-ġrajja tal-konverżjoni ta' San Pawl ma dik ta' Malta. Sawl, kif kien jismu qabel, kien radaw l-aqwa mix-xemx illi minnu kelmu Alla u ħatru Ministru tal-fidi tiegħu. U bħalma hu fetaħ għajnejh l-istess għamel lill-poplu Malti. Żied jgħid li dakinhar tan-nawfraġġju il-baħar ma qamx waħdu u r-riħ ma venvinx waħdu. Għaldaqstant il-wasla ta' San Pawl f'Malta ma kienx b'kombinazzjoni, iżda kien il-pjan ta' Alla. Preżenti għall-quddiesa kien hemm l-Aġent President Dolores Cristina, il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u diversi membri parlamentari.